Jekk Robert Abela tassew irid li jimxi l-qudiem irid jiċħat lil Joseph Muscat u jgħid li Muscat m'għadux jirrappreżenta lil partit. Hekk qal editorjal tat-Times of Malta tal-erba' dwar kif Robert Abela għadu ma ħaq l-ebda azzjoni fil-konfront ta' Joseph Muscat, kif Abela għadu sal-lum ma ċaħadx lil dak ta' qablu. Qajt ma xħattux tixtu Joseph Muscat Prim Ministru. Għalfejn taħrab mill-li tgħidli jekk tiċħadx il-Joseph Muscat xi ħaġa sempliċi, Prim Ministru. Tal-kabinet, u għandek nies li kienu f'dak il-kabinet Joseph Muscat ħadd ixtu Prim Ministru. Malta taħt il-gvern immexxi minn Partit Laburista. Prim Ministru nixtieq twiġibni dwar Joseph Muscat għaliex xrabt milli twiġibni Prim Ministru. Le, ma ċħattu qatt ma ċħattu Prim Ministru. Erba' darbiet Joseph Muscat madux Prim Ministru. Inti għadek ma ċħattu. Joseph Muscat madux Prim Ministru ta' dan il-pajjiż. Joseph Muscat madux membru parlamentari. Joseph Muscat m'għandux ir-rwol fil-Partit Laburista u ebda kariga. Allura id-domanda imwieġba. Malfejn ma tiċħtux Prim Ministru. X'in il-problema biex tajt mod pubbliku jiena niċħad il-Joseph Muscat u dak li għamel. L-advisor dejjem tajt il-pariri skont il-kuxjenza tiegħi. Anka pariri tiddefendu il-dak iż-żmien Konrad Mizzi, Chris Cardona, Kix Kembri, inti tajthom? X'in il-problema madwar Joseph Muscat? Għax din il nagħmililek ġimgħat sħaħ biex tiċħat lil Joseph Muscat u għadek qatt ma tli iva niċħat lil Joseph Muscat. U ili nwieġbek bl-istess mod ġimgħat sħaħ. U għadek ma tlix iva. L-editorjal kompla li Joseph Muscat qed juri kontinwament li hu biss jinteressaħ minnu nnifsu u b'azzjonitu ma ħares l-interessi tal-Partit Laburista. Il-Times komplet li meta wieħed jitkellem fuq il-kontinwità Abela jrid jgħid eżatt xi jfisser fejn f'intervista Muscat kien qal li ma jeskludix li jerġa' joħroġ għal politika. Messaġġ ċar minn Muscat lejn it-tmexxija preżenti tal-Labor li hu għadu b'saħħtu u għandu appoġġ qawwi fil-Partit Laburista. Abela għandu juri biċ-ċar li hu issa qed imexxi l-Partit Laburista u li l-kapitlu ta' Muscat irid jingħalaq u jrid jagħmilha ċara li dan l-episodju għadda. L-editorjal għalaq billi tenna li Abela m'għandux ikun ir-riflessjoni tal-predeċessur ta' qablu.